Bħalma għadu jiġri kultant fis-7 Ġunju wkoll aħbar kienet intużat biex tinfluwenza s-sentiment popolari. Dan qalu l-Speaker Anġlu Farrugia fid-diskors tiegħu it-3 filgħaxija waqt iċ-ċerimonja tas-7 Ġunju. Farrugia qal li l-istorja għandha ħabta tirrepeti ruħha kif ġara waqt il-kampanja elettorali li għadna kif ħriġna minnha u li l-Speaker stqar li fiha intużaw b'mod estensiv il-mezzi tal-komunikazzjoni tal-massa u rajna wkoll aħbarijiet mhux veritieri jew aħjar fake news. Qal li dan mhux xejn ġdid għax meta seħħew l-avvenimenti tas-7 Ġunju wkoll kien hemm rapportaġġ żbaljat dwar dak li kien ġara. Qal li dakinhar aħbar ingħatat ċertu doża biex tiżvija opinjoni pubblika dwar l-intenzjonijiet vera għaliex seħħet dik il-ġrajja. Huwa qal iżda li tajjeb li nevalwaw il-mixja fejn waslitna u fejn fadlinna mmorru permezz tal-ħidma parlamentari tagħna. Esprima sodisfazzjon għal passi kbar il-qudiem illi saru fil-leġislatura li għadha kif intemmet. Għamel enfasi fuq żewġ atti li se jaffettwaw b'mod dirett il-leġislatura li se tibda u dik ta' warajha. Sostna li bla dwar servizzi parlamentari se jkun hemm awtonomija amministrattiva. Saħaq li din awtonomija amministrattiva mill-eżekuttiv hija importanti għax bis-saħħa ta' dan l-att jiġi indirizzat l-argument li kien ilu jsir għal aktar minn 20 sena. Spjega kif għatt ieħor importanti huwa dak dwar l-standards fil-ħajja pubblika. Farrugia qal li l-ikbar impatt li jipprovdi dan l-att huwa fil-ħatra ta' Kumitat Parlamentari Permanenti u Kummissarju dwar standards fil-ħajja pubblika. Fejn dan għandu jeleva l-livell ta' kontabilità ta' kull membru li huwa fid-dover li jkollu lejn ċittadin li eleġġih. Mal-eluq taċ-ċerimonja l-Speaker flimkien mal-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni marru quddiem il-monument tas-7 Ġunju fi Pjazza San George fejn poġġew il-kuruni tal-fjuri. Iċ-ċelebrazzjoni ntemmet bid-daq tal-Innu Malti.